Fil-jiem li ġejjin, id-Dipartiment għall-Ħarsien Soċjali se jibda jħallas l-ewwel pagamenti b'rabta mal-iskema tal-coronavirus li tħabbru tul it-3 ġimgħat li għaddew. George Cremona li huwa direttur f'dan id-dipartiment spjega li grazzi għal ħidma sfiqa minn dan id-dipartiment fi ftit jiem minn mindu tħabbru se jkunu diġà tħallsu aktar minn 10% tal-pagamenti u se jkunu qed jitħallsu l-ewwel 168,000 euro. Kull ġimgħa se jkun hemm proċess, kull ġimgħa se jitħallsu iktar pagamenti. Jekk Alla jrid il-ġimgħa d-dieħla se jkollna ħafna iktar persuni li jirċievu dawn ix-xorta ta' pagamenti. Sissa nista' ngħid illi 12.5 tal-benefiċċji tal-applikazzjonijiet se jkunu diġà qegħdin jitħallsu. Cremona kompla jispjega li l-Gvern se jkun qed jagħti għajnuna lil diversi persuni milquta mill-leġislazzjoni li daħlet kawża tal-coronavirus fosthom ġenituri ta' tfal taħt 16-il sena u li jaħdmu tnejn. Għal dawk il-ġenituri illi ma jistgħux imorru għax-xogħol mhumiex qegħdin jirċievu l-paga mingħand l-employer u qegħdin jieħdu ħsieb it-tfal tagħhom li huma taħt is-16-il sena għax it-tfal nafu li qegħdin id-dar, mhumiex qegħdin jattendu l-iskola. Iż-żewġ ġenituri f'dak il-każ iridu jkunu qegħdin jaħdmu waħda mill-ġenituri iridu jkunu qegħdin id-dar jieħdu ħsieb l-itfal. Huwa kompla li jispjega li għal din il-miżura s'issa applikaw aktar minn 3,000 ġenitur bl-ispiża mistennija taqbeż il-120,000 euro. Apparti din il-miżura, id-Dipartiment tal-Ħarsien Soċjali se jkun qiegħed ukoll jgħin persuni b'diżabilità, persuni tilfu l-impjieg u persuni vulnerabbli li waqfilhom id-dħul tagħhom. Dan il-benefiċċju mediku se jkun qiegħed jingħata lil dawk il-persuni li rċivew l-ordni legali mingħand is-Suprintendenza tas-Saħħa sabiex ma joħorġux mid-dar. U allura jekk ma jkunux jistgħu jagħmlu teleworking u jekk ma jkunux qegħdin jitħallsu mill-employer tagħhom se jkunu qegħdin jirċievu dan ix-xorta ta' benefiċċju wkoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.